Din kienet 23 gradwazzjoni ta' persuni li għaddu b'suċċess mill-kors ta' riabilitazzjoni li toffri l-Caritas għal mijiet ta' residenti fis-sena. Il-Caritas ilha 26 sena taħdem f'dan il-qasam u llum għandha 10 ċentri mxerdin ma' pajjiżna. F'din iċ-ċerimonja gradwaw 16 resident li temmew b'suċċess il-kors ta' riabilitazzjoni offrut mill-Caritas. Don Viktor Grek, li huwa l-fundatur tal-Caritas, saħaq li fl-Ewropa persuna kull sija titlef ħajjita minħabba il-vizzju ta' droga. Id-droga bħall-alkohol jaqirdu l-bniedem minn ġewwa u jkissru l-familja u r-relazzjonijiet kollha. Ġifieri noqogħdu daqsxejn attenti. Noqogħdu attenti għaliex hawn ħafna ħsara li qed issir fis-soċjetà tagħna. Il-fundatur tal-Caritas kritika s-sistema ġudizzjarja f'pajjiżna. Semma li għatawn każijiet ta' persuni li l-każ tagħhom ma jinqatax wara li jkunu temmew il-kors ta' riabilitazzjoni. Huwa propona wkoll li għandha titwaqqaf drug court sabiex tħares l-interessi ta' persuni li għandhom il-vizzju ta' drogi. Tkellem kontra li ċertu droga bħal ħaxixa tiġi legalizzata. Il-President ta' Malta qal li wasal żmien għal konferenza nazzjonali biex tiddiskuti kif l-Istat jista' jgħin lill-vittmi ta' droga.